F'dan iż-żmien diffiċli għal kulħadd fejn ħafna aktar nies qed iqattaw iktar ħin fi djarhom u jikkonsmaw dawl u ilma, huwa aktar u aktar importanti li l-Gvern iraħħas il-kontijiet. Il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn wara nofsinhar insista dwar il-ħtieġa li l-Gvern jadotta waħda mill-miżuri li qed tipproponi l-Oppożizzjoni li l-kontijiet tal-familji jitnaqsu b'tal-anqas in-nofs. Claudio Grech, kellim tal-Oppożizzjoni għal benesseri, insista li l-istqarrija tal-Ministru tal-Finanzi li ma jridx iraħħas il-kontijiet mhijiex aċċettabbli. L-iskużi li qed iġib il-Ministru tal-Finanzi mhumiex aċċettabbli, l-iskuża li l-Gvern bih terz tal-Ene Malta lill-kumpanija Ċiniża mhumiex aċċettabbli, ma jistax ġala darba issa għażel li jbih terz tal-kumpanija u jbih tista' tgħid il-power station kollha ta' Delimara lill-kumpanija Ċiniża issa jiġi għand il-poplu Malti u jgħidilna għaliex in the first place ħoloq il-problema u issa jrid iħallas għaliha il-poplu Malti. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għall-akkomodazzjoni soċjali u l-ġlieda kontra l-faqar Ivan Bartolo tkellem fost l-oħrajn dwar l-importanza li l-NGOs tagħna jibqgħu jingħataw sosten sabiex meta jgħaddi żmien ta' kriżi ikunu jistgħu jibqgħu joffru s-servizzi tagħhom, kif ukoll dwar il-bżonn ta' inċentivi għal food banks. Għandha tiddaħħal skema ta' appoġġ u inċentivi għal kull min lest li jipparteċipa u jikkontribwixxi fix-xogħol li qed iwettqu il-food banks f'pajjiżna. Jiena fil-fatt ukoll anki inħoss illi għandu jsir anke fil-komunitajiet tagħna fejn kunsilliera lokali, fejn is-sindku tal-lokalità ta' kull lokalità, fejn bnedmin illi jafu sew il-lokalità tagħhom għandhom jingħaqdu u jaraw eżattament min jista' jkun illi qiegħed ibati. Proposta oħra li saret għandha lan li tagħti nifs lill-familji li għandhom loans billi jingħata moratorju fuq il-ħlasijiet. L-ewwel miżura li aħna qegħdin nipproponu huwa li l-Gvern jidħol fi ftehim mal-banek kummerċjali sabiex ikun hemm moratorju mal 6 xhur, aħna qed ngħidu għalissa nittamaw li din m'għaddux iktar minn hekk imma għal 6 xhur fejn allura kull min irid iħallas xi forma tal-loan ikollu għal dawn is-6 xhur dak l-ispazju sabiex ikun jista' jikkonċentra fuq l-affarijiet essenzjali. Karl Guder, kellim tal-Oppożizzjoni dwar l-impjiegi, saħaq dwar miżuri li jgħinu lill-anzjani li jixtiequ jixtru apparat elettroniku ħalli jżommu kuntatt mal-qraba tagħhom, kif ukoll proposta biex il-Gvern jagħtihom konnettività tal-Internet. Aktar proposti li jagħmel il-Partit Nazzjonalista f'din il-konferenza jinkludu aktar estensjonijiet tal-miżura ta' għajnuna finanzjarja lil ħaddiema kollha milquta, għajnuna lill-iskejjel privati u entitajiet oħra edukattivi, moratorji fuq il-pagamenti tal-kiri u kampanja biex jitnaqqas l-abbuż fuq prezzijiet eżaġerati fuq prodotti essenzjali.